Karkanja Property Development. L-investiment tiegħek għal-ħada. Zur sit il-ġdid karkanja.com. MIB are recognized as Malta's foremost insurance brokers, with the largest in-house team of professionals offering a wide array of services. Home, motor, boat, business. MIB, always in tune with your insurance needs. Karkanja Property Development, your investment for tomorrow. Visit our new website, karkanja.com. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk inti first time buyer, ibbenefika sa 10,000 euro fuq xogħlijiet ta' restawr jekk tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana. Jew jekk dar skedata, grat wieħed jew tnejn sa 100,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Ser tagħmel xi tip ta' żvilupp? Qabel jibda kull tip ta' xogħol għandek l-obbligu li l-perit tiegħek jagħmel rapport dwar l-istat tal-proprjetajiet ta' maġembek u tisma' l-ħsibijiet tal-ġara tiegħek dwaru. Il-perit responsabbli għandu jipprepara dikjarazzjoni ta' kif se jsir l-iżvilupp, għandha ssir polza tal-assigurazzjoni li tkopri ħsarat jew inċidenti li jistgħu jinqalgħu waqt ix-xogħlijiet u garanzija bankarja relativa. Għal aktar informazzjoni ċempel 2292-7608. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar tliet snin u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Nsellem it-telespettaturi kollha ta' Smash Television u nalqakom għal programm ieħor imtella minn Malta Developers Association Proprjetà Malta. Illum miegħi fl-istudio għandi żewġ persuni importanti li jagħtu s-sem tagħhom meta kull koppja u kull familja tkun qiegħda tagħmel ix-xiri ta' proprjetà, għandi jiġifieri perit u notar li ovvjament dan ix-xiri jew il-beħ ta' proprjetà ma jistax isir jekk ma jkollniex il-perit u notar hux veru. Mija għandi l-perit Chris Mintoff u l-notar Sema Abela u nibdew natu ftit informazzjoni. Tajjeb, perit, kieku nibda minnek, il-perit, xinu xogħlu, xini responsabilità tiegħu? Meta ikun hemm familja jew koppja jew anyone, insomma, li jkun irid jixi biex proprjetà. Mela, ġela darba xi ħadd rapost li qed jinteressah għandu jqabbad perit biex jinsraħlu moħħu fuq il-post. Issa, il-perit l-rwol tiegħu huwa fuq żewġ fatturi. L-istruttura li ċekkja għalek il-post għandu xi difetti li huma partikolari u mobil li ġiet toqgħod attenta lihom, jekk qed tagħmel xi intervent jkunx possibbli jogħleq strutturalment. U l-aspett ieħor huwa l-aspett tal-ippjanar. Il-post hux mibni skont il-permessi li għandu. Jekk għandux permessi, jekk għandux xi problemi li jiksru l-liġijiet tas-sanità pereżempju, ikollu issa checklist mentali kriterji li jiċċekkjahom lok intu d-dej. Biex il-post. Jekk hemm xi problemi mbagħad jinformak bihom u tkun tista' tieħu deċiżjoni aħjar. Deċiżjoni informata. Ekku, wara li tieħu deċiżjoni allura li inti ħadd tixtri din il-proprjetà mbagħad tidħol in-notar sewwa. Tidħol in-notar. Ħafna drabi l-ewwel ħaġa qabel ma nibda ovvjament nsellmu wkoll telespettaturi u nirringrazzjaw l-MDA ta' din l-inizjattiva li qegħdin jagħmlu, inizjattiva informattiva li hija tajba minħabba li kull min ħajkun qed jixtri proprjetà ikollu bżonn ċertu informazzjoni. Għagġi li l-proċess, għas ikun għetnifu. Ma nkunux nafuq, allura importanti li aħna kull ħaġa li namlu, din hija deċiżjoni meta qed tixtri proprjetà għal ħafna min-nies mhijiex in-norma, hija ħaġa li tiġi darba jew darbtejn f'ħajja bniedem. Allura hija ħaġa li importanti li nkunu ikollna l-informazzjoni kollha meħtieġa. U għalhekk meta tara programmi bħal da wieħed japprezza li dawn huma target jagħti sabiex aħna nieħdu deċiżjonijiet informati.
u nkunu nafu xaħna li dinamlu. Iva, il-notar huwa importanti ħafna meta inti tiġi biex tixtri proprjetà. Fil-fatt huwa naħseb huwa wieħed mill-iktar rwoli importanti fix-fixxieri jew fil-beħ tiegħek. Għaliex għax il-notar huwa l-persuna li għat il-partijiet. Il-notar huwa l-persuna li meta jgħidu l-partijiet minn ibbieħ u minn qed jixtri. U minn qed jixtri. Il-notar huwa l-parti li x-xerrejja jkunu jridu jafdaw sabiex u jivverifika li d-dokumenti dwar speċjalment dwar it-titlu tal-proprjetà, dwar jekk il-proprjetà għandix id-dokumenti tagħha bħala title li huma tajbin, huwa dak li jagħmilha. U dak huwa r-rwol prinċipali tan-notar. In-notar apparti minn hekk irid jivverifika wkoll li f'dak li jagħmlu. Ġifieri daw qed nitkellmu fuq ir-riċerki, meta ngħidu r-riċerki li qed jagħmel in-notar. Qed nitkellmu fuq ir-riċerki, però in-notar ukoll l-ewwel importanti li hu jkun f'sitwazzjoni jew qiegħed tkun f'sitwazzjoni li jkun jista' jara x'inhu huma l-bżonnijiet tal-klijenti li jkollu quddiemu, għax ovvjament in-notar huwa imparzjali kemm li huwa allura jippreżenta kemm il-bejjeħ kif ukoll ix-xerrej għax huwa neutrali. U f'dak l-istadju il-konvenju li joħroġ, il-kuntratt li eventualment jiġi pubblikat, ikun jirrifletti dak li verament ikun qed iseħħ. U ovvjament fl-aħħar mill-aħħar huwa n-notar li jippubblika l-kuntratt fej il-proprjetà, titlu tal-proprjetà idur favur ta' min qed jixtri. Ekku. Perit, once illi inxtrat il-proprjetà tajjeb, u ja nieħdu lilek f'każ partikolari mort inti u ddeċidejt iva li tajthom il-go ahead li b'mod strutturali din il-binja hija tajba, they can go ahead biex jixtruha. U jinqala wara ftit ta' żmien joħroġ xi difett jew xi ħaġa li ma kienx jidher dak iż-żmien. Ir-responsabilità tiegħek hemmhekk tkun għadha għaddejja tul dawk is-snin. Sakemm ħareġ dak difett, per eżempju. Il-perit li rwol tiegħu huwa għallak li tqabdu. Ġifieri jekk l-irwol huwa biex tara l-postu biex strutturalment tajjeb għandux il-permessi u hekk dak ir-responsabilità tal-perit. Issa jekk inti mbagħad qed nitkellmu fuq strutturi speċjalizzati fejn tieħu konsern strutturali iktar fid-dettall, trid tagħmel testijiet, pereżempju tieħu xi sempel tas-saqaf tkisser xi parti biex tara l-bżonnijiet partikolari tiegħek. Però jekk inti għal xi raġuni kellek saqaf li kellu xi 30 sena, tmur tara li huwa tajjeb u matul 5 snin ikollok xi ħsara ġodda, dak ma qatx jittestjalek is-soqfa kollha partikolari, inti trid tagħmel dak li jidhru visual inspection u r-rimet ikun f'dak il-parametru. Responsabbli il-bejjeħ finalment, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-bejjeħ huwa responsabbli għal dak li jibbieħu u jekk każ li jkun hemm xi difett, ovvjament il-perit ikun hemmhekk biex jindika dak li jkun viżibbli jkun jista' jara. Però ovvjament fl-aħħar mill-aħħar huwa min bih li jagħti garanziji li affarijiet huma tajbin. Ekku, qed tisem il-garanziji, il-bini għandu garanzija perit. Skont tal-min ukoll anke di jiġifieri l-issju legali hija komplikata ħafna. Jekk inti qabbad żviluppatur biex jagħmellek proġett u jibniewlek, trid toqgħod attent il-limiti li għandu bil-liġi, ġifieri għandu fuq is-servizz, fuq hekk f'ċertu każijiet sentej, każijiet oħra 10 snin, skont il-workmanship, skont il-materjali. Għandu l-garanziji bil-liġi. Issa kif inhu mażat fid-dettall iktar hija xi legali milli tal-Pejtja. L-importanti li imma li hemm barra misconception kbira li hemm hija li r-riċerki jisolvu l-affar tal-binja kollha. Xi mhux loda bil tkun fuq każ li xi ħadd jgħidlek ara li dil-binja u tinduna li hemm xi illegalitajiet partikolari fil-mibni. U tajt l-usma di mux mibni skont il-permess. Jilek jimman dir-ċerki kollox tajjeb. Fil-fatt, ħaġa li importanti li telespetur kull minn kun qed jixtri jinnota u li kun jafbija, li il-wol tan-notar, il-wol tal-perit, minkejja l-fatt li jmorru jgħid fit flimkien, mhumiex l-istess. Il-notar mhuwiex responsabbli bl-ebda mod tal-istruttura tal-proprjetà jekk il-proprjetà hix mibnija sowwa jew le jekk għandi xi problemi ta' sanità jew affarijiet oħrajn. Ċertu nies jiġu forsi misguided, mhux min-notar, però forsi anke mill xi kultant mill- Imma ċertu nies qas ikun jafu ta' persem. Però ovvjament huwa importanti u għalhekk il-messaġġ importanti u għalhekk l-importanza ta' il-programmi. Kull min ikun ħajjex il-proprjetà, jekk ikollu jkun irid jara xi problem, jekk ikun irid joqgħod attenta xi problema dwar struttura, dwar pjanti, dwar sanità, dak mhuwiex ħaġa li toħroġlok mir-riċerki. Mir-riċerki li jagħmel in-notar, in-notar ifittex fuq titlu tal-proprjetà. Infatti jfittex fuq struttura fuq xejn iktar. Din hija xi ħaġa importanti ħafna. It-titlu tal-proprjetà xi tfisser dik? Mela, meta aħna nixtru,
aħna nkun nridu jew nixtru proprjetà jew aħna nbiegħu proprjetà huwa fl-interess ta' kull parti li tivverifika li dak li verament qiegħ tixtri jew tbih huwa verament tagħha jew għandu l-ownership. Għandu l-ownership tajjeb, jiġifieri l-ownership ikun assigurat mill-riċerki li jsiru. Riċerki li jsiru huma diversi. Tajjeb, jiġifieri aħna bażikament riċerki aħna naqsmuhom jisu f'tliet affarijiet prinċipali. Għandek il-riċerki fil-land registration, tajjeb fil-land registry fejn aħna fir-reġistru tal-artijiet nivverifikaw jekk il-proprjetà xedha reġistrata tajba, jekk hija reġistrabbli għax ċerti proprjetajiet mhumiex reġistrabbli, u jekk hemm xi dritt ta' xi ħadd ieħor fuq xi proprjetà partikolari. Tajjeb, waħda. Niċċekkjaw ukoll ir-riċerki fir-reġistru pubbliku fejn kull kuntratt li jsir fuq proprjetà għandu jkun insinwat u l-insinwat tagħha toħroġ mir-riċerka li jsir. Aparti minn hekk, wieħed ukoll jipprova jagħmel xi riċerki oħrajn li jista' jirriżultaw fosthom xi renaming ta' toroq, renaming ta' li jekk forsi l-binjat kollha number ġdid biex inti dejjem tipprova. Tipprova inti dejjem ikollok kontinwità fil-kuntratt. U kemm tmur lura notar meta tagħmel ir-riċerka? Ir-riċerka tiddependi. Illum hemm il-guidelines li kun notar għandu jsegwi, tajjeb, però jiddependi x'tip ta' riċerka jkun hemm. Jekk proprjetà tkun ġejja bħantik idea, jekk proprjetà jiena nkun xtrajta, tajjeb, u notar irti mulura sakemm jiena xtrajta la darba jkunu għaddew l-10 snin. Jekk l-10 snin ma jkunux għaddew, irti mulura iktar, però jiddependi meta jkun hemm ċens nippruvaw mmur lura iktar. Ovvjament aħna dejjem nippruvaw bħala notar, aħna rwol tagħna huwa dejjem nippruvaw naraw li aħna nagħmlu l-ħjar riċerka li nistgħu. Fl-aħħar mill-aħħar din qed issir fl-interess tal-klijent. Eżatt, għax il-biżaj li per eżempju jgħaddu għamol ta' snin jiġi xi ħadd jgħidlek isma' x'hawn hekk kienha għandi parti minnu jew. Mhux affarijiet bihom affarijiet li ġew. Jiġru, jiġru dawn. Ma ħafna darba ma jsirux is-sistema tagħna hija tajba, jiġifieri is-sistema tagħna bħala riċerka kif issir hija sistema effiċjenti. Minkejn fatt li kull sistema jkollha difetti tagħha, però bħall-sistema hija effiċjenti. Ovvjament wieħed irid jaħdem breqqa kemm jista' jkun fl-interess tal-klijenti jew ovvjament għalhekk wieħed jitqabbad biex isir ix-xogħol. U kemm jista' jkun wieħed jevita kull problemi li jista' jkun hemm. Ekku, ħanifqu ftit tal-momenti ta' riklami niltaqgħu minn hawn ftit ieħor. Bdiet ix-xemx b'kemm saħħa kellha tiddi tidħak u sħana t-tella, sħana tilħaq stat ta' ġenn iżda ġewwa. Baqa' fil-ken. L-isħab għala maltempata xita beraq dan ġurnata, iżda dan kollu għalxejn, ħadd ma daħal tgħid għalfejn. Issa r-riħa nifsil ġewwa beda jonfoħ u jonfoħ sewwa, grigal punentu majjistral, ħadd ma rebaħ mal-finestral. Finestral, aperturi resistenti għal kull temp. Karkanja Property Development. L-investiment tiegħek għal-ħada. Zur sit il-ġdid karkanja.com. MIB are recognized as Malta's foremost insurance brokers, with the largest in-house team of professionals offering a wide array of services. Home, motor, boat, business. MIB, always in tune with your insurance needs. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk m'intix first time buyer, irrestawra l-faċċata ta' darek u tista' tibbenefika sa 10,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa 30 ta' April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. LegoGraphicsSigns.com. Carcania Property Development, your investment for tomorrow. Visit our new website, carcania.com.
Inti sit ta' dar residenzjali jew tip ta' proprjetà oħra, mill-huwa fl-interess tiegħek li takkwista l-EPC. Dan iċ-ċertifikat mhux xejn għajr dokument li ċċertifika li l-proprjetà tiegħek tagħmel użu għaqli mill-enerġija. Kull proprjetà mibnija, mibjuwa jew mikrija mill-2009 li hawn irid ikollha dan iċ-ċertifikat. Assessur iżur il-proprjetà jew jistudja l-pjanta tagħha u jagħmel analiżi tal-binja u joħroġ iċ-ċertifikat b'suġġerimenti dwar ir-rendiment. Mela kun għaqli fil-konsum tiegħek. Għal aktar dettalji ċempel 2292 7311. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar tliet snin u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Lura fil-programm konna proprio qegħdin nitkellmu man-notar qabel ir-riklami dwar ir-riċerki. Xi ħaġa oħra li toħloq kurzità, notar hija għaliex ċertu riċerki pereżempju jiġu jiswew daqs ammont ta' flus u mbagħad ikollok riċerki oħra jiġu jiswew ħafna iktar flus mill-li wieħed forsi jistenna. Mela, riċerka turik ħafna affarijiet. Riċerka turik l-istorja tal-proprjetà kif evolvit, il-proprjetà ġifieri minn xiex meta min kien l-owner u ġi eventualment l-owner u jiddependi wkoll il-mod kif tkun, ġifieri minn fejn tkun ġejja. Jekk ikun ġej minn Wirt, ħafna drabi t-titlu ġifieri aħna jkollna mmorru lura, sakemm nippruvaw immorru lura bħala notar sakemm b'xi mod insibu forma ta' akwist. Jifieri jew diviżjoni li jkunu għaddaw l-erbajn snin, l-erbajn sena jew inkella akwist xi darba xi ħadd ikun xtra. Allura x'jiġri? Jkollok ċertu każijiet, speċjalment meta jkun hemm proprjetà antika. Fej il-proprjetà tkun intirtet diversi ġenerazzjonijiet waħda wara l-oħra. Allura li jsir huwa li inti kollok tmur ħafna iktar lura. Allura r-riċerka li ssir, rather li ssir fuq persuna waħda jew fuq ftit snin, ftit nies, ikollha ssir fuq diversi nies. U ħafna drabi tkun tinvolvi diversi proprjetajiet minħabba li inti tħallas skont ir-riċerka li inti tordna. U apparti minn hekk wieħed meta jordna riċerka mhux dejjem ikun jaf kemm ħatiġi tiswa minħabba li aħna nordnaw riċerki llum fuq proprjetà u fuq in-nies. Filmet biex jiena nkun naf li proprjetà hija ta' Mr. Borch, jiena jkun irid nagħmel riċerka ta' Mr. Borch. Issa jekk Mr. Borch fajtu jkun għamel 10 kuntratt hija mod, però jekk fajtu jkun għamel 100 kuntratt, ir-riċerka ħatiġi tiswa ħafna iktar. Għax inti joħorġu noti rispettivi li jkun hemm. Ħaġa li xtaqt ngħid fuq ir-riċerki għax din hija wkoll hija importanti għal min qed jismana. U rwol tan-notar fuq ir-riċerki. In-notar vera jivverifika r-riċerki u jara l-affarijiet. Però llum il-ġurnata, il-liġi wkoll tistipula li wieħed jista' jitlob dak li jgħidulu an examination of title report, ġifieri fejn in-notar ikun jagħti ċertifikat jew jagħti report fuq ir-riċerki kif ikun instabu. U fl-imma stadju n-notar ikun responsabbli għal żmien ta' 5 snin għad-dokumenti li jkun sab. Ġifieri biex iwaqfekaw, jekk in-notar ikun ħarablu x' informazzjoni? Jiddependi. Jekk in-notar ma jkun sab informazzjoni minħabba li kien hemm żball fir-riċerka minn naħa ta' min ipprovda r-riċerka, dak l-istadju mhux bil-fors in-notar ikollu responsabilità. Però jekk in-notar jippreżenta r-riċerki u minn dak ir-riċerki jirriżulta li jkun hemm xi problema minnha, tajjeb, u hija self-evident. F'dak l-istadju iva wieħed ikollu każ ma jfistrix li ikollu każ li jfittex in-notar bil-fors, għax ovvjament fl-aħħar mill-aħħar min qed ibih huwa responsabbli. Huwa bniedem li huwa responsabbli. Xorta ir-responsabbilità. Responsabbilità dejjem hija fuq min qed ibih. Għaliex għax jiena li qed nixtri minn għandek. Mela jekk inti qed beli proprjetà, inti qed tissigurali li inti l-affarijiet tiegħek huma tajbin. U inti l-garanzija li tini fil-kontratt u ma li titlu huwa wieħed tajjeb u li m'hemmx problemi fuq il-proprjetà. U fil-fatt inti tini dak li jgħidulu l-garanzija tat-titlu, l-garanzija tal-Pacific Possess. Jekk f'dik ir-raġuni inti tini din il-garanzija bħala bejjeħ li x-xerrej, minħabba li jekk ikun hemm xi problemi, jiena ikolli dritt li ovvjament infittex lil bejjeħ minħabba bħala xerrej dejjem, minħabba li l-affarijiet mhumiex in order. Ovvjament in-notar qiegħed hemmhekk biex jivverifika l-affarijiet huma tajbin, kemm jista' jkun, però ċertu affarijiet ma jkunux riżultanti dejjem. Pereżempju, ġili jkollna ħantik idea, ġili jkollna proprjetà li jkollha li tkun biċ-ċart. Tajjeb fejn wieħed ixtri biċ-ċart u jkollha dritt ta' passaġġ fuq x'imkien ieħor.
id-dritt ta' passaġġi li ma joħroġ mill-kuntratt. Għaliex għax ċertu drittijiet jinħolqu biż-żmien, ma jinħolqux bil-fors f'kuntratt. Tajjeb, allura dik ir-raġuni, jekk minkejja l-fatt li ma joħroġ mill-kuntratt u jekk wieħed jiġi biex jikkontesta dan id-dritt, ma jfissirx li n-notar għamel żball, però tfisser li l-bejjieħ ma għax l-affarijiet kif suppost qalhom. Allura jibqa' responsabbli hu. L-importanti huwa li aħna naraw li fil-kuntratt li jkollna li aħna dejjem inkunu legalment korretti. Ekku, Perit. Palissa u din il-furja, ovvjament jina ġejja mis-settur ta' renewable energy, allura qalbi ħafna. Familji kulħadd irid jagħmel PV systems fuq il-bejt. U qed inħolqu ġieli anke xi diżgwidi bejn il-ġirien, għax forsi wieħed ħolla u ħbielu il-PV system għax ħoloqlu dell. Jew inkella jekk mhix PV system forsi xi ħadd għadda xi kejbil minn fuq il-bejt ta' ħadd ieħor, jew xi ħaġa minn fuq il-bejt ta' ħadd ieħor. Daw meta jkun hemm daw id-diżgwidi, il-perit jgħin biex jissolvu, wieħed imur għand perit biex jieħu parir. Il-perit huwa punt di partenza fl-affarijiet tal-bini. Ġieli anke l-perit stess meta xi ħaġa tkun iktar legali jew iktar fuq xi ta' kontratti jagħti l-parir li aħjar tkellem avukat. Għalhekk għax nies ishom jitfixklu għand min irid. Għandek grejjeġ fi l-perit li rwol tiegħu huwa qed jassumi li l-art li ġi preżenta klijentija tiegħu u mbagħad jiena nagħmel disinn fuq dik l-art li qed nitkellmu fuqha. Ġifieri jekk xi ħadd jiġi jgħid li dik l-art jagħtiha u qed napplikaw għall-permess fuq art ta' ħadd ieħor. Mhux ħadd niċċekkjalu xogħlu, imma f'daw pereżempju fis-sistema tal-PVs ġieli ssib ċirkustanzi hawn Malta jekk hemm xi ħadd ikollu dar ta' ġiex solari, jagħmel il-pannelli u taħdeh jibni erba' solari jagħmlu d-dell. Jiġifieri għal dak is-sitwazzjoni qed titkellem. Dak li kellu li jagħmel l-erba' solari għandu dritt jagħmilhom. Jiġifieri ġala darba. Dak li kun qed iċċekkja l-policy u jara l-policies li hemm. U huma miktuba, ma nistax jiena ġbniet il-pannelli inwaqqaf lil ġar tiegħi. Ġifieri hemm bżonn li anke dawn il-tara xi tsed double edged sword x'po tispiċċa żgur jekk jitru dawn li jgħidulhom solar rights li inti kollok id-dritt tax-xemx allura ħadd mista' jagħmel lek id-dell, tispiċċa f'problemi oħra allura li żgur mhux forsi kollok min jagħmel il-pannelli purament biex idejja l-ġirien ħalli ma jiżviluppawx l-artijiet tagħhom. Żgur. Nispiċċaw dak is-sitwazzjonijiet fejn qogħdu jkun xulxin. Imma mbagħad pereżempju fuq l-issue ta' wires, dak kif qal sew il-nutar, dak hemm drittijiet li tista' taqbel fuqhom. Pereżempju jekk inti għandek blokk appartamenti, il-connections tal-ilma, il-connections tad-drenaġġ irid jgħaddu mill-għalja ta' ħadd ieħor mhix ftit. Ġifi dak huma drittijiet li kienu maqbulin qabel. Jekk jiena xtrajt appartament, naf id-dritt li għandi fuq ħadd ieħor. Jiena ma nistax imbagħad imur nixi appartament minn dik il-blokka u noqgħod ingor għax. Da għaddej propju minnaħa tiegħi, per eżempju. Maċi li kollok minnum bat, jispiċċa juża kollok tiegħi li huma immissu ma' xulxin, u xa tiddeċidi li jgħaddi l-pipe tal-air condition minn ġoxxaf tal-ġirien, kalla jqabżu l-ħajja tal-appoċ u jiġi għand il-ġirien. Dik hija dak qed tidħol għand in-nies. Eżatt, jgħid tiftaħ tiegħi fuq ħadd ieħor li kollok itella ħajja tal-appoċċori, mdinna għandi veduta sabiħa minn fuq il-ġar, ħriftaħ tiegħha. Huma kollha legali. U jiġru daw l-affarijiet. Ożbar li jsir wara ħafna drabi, meta n-nies jiġu biex jiftħu tieqa fuq ħadd ieħor jew jiftħu aċċess, tajjeb, li jagħmlu huwa li ħafna drabi jmorru għand perit biex iġibu l-permess. U l-perit ovvjament japplika l-permess u jekk il-permess jingħata, dal-bniedem immur jiftaħa. Però ovvjament mhuwiex il-lok tal-perit biex jivverifika jew biex jivverifika għandu x'ġrid jiftaħa jew le tieqa minħabba li din hija ħaġa legali. Fil-fatt kważi kważi anke n-notarji ħafna drabi jirriferi il-klient għand avukat biex jiverifika l-affarijiet kif huma. Però wieħed irid joqgħod attent li l-affarijiet dejjem jagħmilhom b'mod legali u b'mod sew fuq di tal-PVs tagħtna dokument. U hawnhekk anke naraw anke rwol tal-MDA fejn qed tidħol għax wieħed jinnota fid-diversi konvenji l-kuntratt li jagħmel li diħla ċertu edukazzjoni fi żvilupp tal-bini fejn wieħed irid jiżviluppa b'mod sostenibbli. Fejn il-blokok li jitilgħu, per eżempju, jrid ikunu jirriflett jrid ikollhom fihom ċertu livell ta' dejjem jippromuovu ċertu livell ta' energy efficiency. U fil-fatt anke ssib minħabba li l-mod kif llum il-ġurnata qed naraw l-affarijiet fejn f'diversi blokok issib
li jkun hemm PV system li hija komuni għal blokka. Fej eżempju tingħata biex il-kondominju għal lift biex il-lift ikun jitħallas minn hemm. Din huma kollha affarijiet li ovvjament ġejjin mhux minħabba li aħna qed naraw daw jiġu minħabba li jkun hemm ċertu edukazzjoni fis-suq. U tara l-proprjetajiet dejjem jevolvu tal-imot li jkunu iktar enerġija efficient tal-kulħadd. Nasab wasalna ftit minuti fadlinna tal-programm. Intom tħossu li sar differenza f'dan is-settur minn mindu hemm il-Malta Developers Association li anka tuħsib li tara illi min qiegħed fil-kostruzzjoni jimxi ma ċertu policies u nipprovaw kemm jista' jkun ma ndejqux lill-arna aħna u nibnu da kollu. Fimni, ma tistax ma tagħtix każ l-input li għamlu l-MDA fl-industrija tal-bini. L-ewwel nies huma peress li jiena qagħdu taħt organizzazzjoni waħda l-kontratturi għandhom ċertu shared knowledge, għandhom għarfin fil-perit jara l-industrija b'mod partikolari. Il-kontratturi jara bil-mod tiegħu wkoll. Importanti li dak il-feedback issa l-influenza ħassejni anke ċertu policies. Naħseb l-ikbar policy li l-għandiet u jisbħala rebħa hija l-inċentiv tal-first time buyer. U l-obxie, meta jkun skemi ta' fil-UCAs, per eżempju fil-lenja tal-konservazzjoni, li jkun hemm grant mill-Planning Authority għal dak li jkun jtejjeb l-faċċata tiegħu jew l-binja tiegħu in ġenerali. Fi dak l-input jinħassu anke meta kont fil-kamra tal-periti, konna nitkellmu konna naqblu fuq xi policies ma' MDA u jkollok dak il-front iktar b'saħħtu. Minħa tiegħek Notar. Il-proprjetà u x-xiri tagħha u l-bejgħ tagħha, l-iżvilupp tagħha għal Malta għal Malta hija importanti u l-ekonomija tagħna il-bini tal-proprjetà u l-iżvilupp tagħha tifforma parti importanti minnha. Tajjeb, u ovvjament però wieħed dejjem jara li din issir b'mod fl-proprjetà tiegħek dejjem issir b'mod li tkun sostenibbli u dejjem li tkun b'mod responsabbli. U l-MDA a parti li ovvjament qiegħda hemmhekk biex jiġbor ukoll l-iżviluppaturi kollha flimkien u anka setturi oħrajn, però qiegħda partikolarment qiegħda hemmhekk biex jitagħmel dan li għadek ifett. U hekk qed tagħmel u qed inħossu fil-fatt anke naraw ċertu dal-programm huwa eżempju tiegħu. Fejn mhix fl-MDA mhix qiegħda hemmhekk biex tara l-interess biss ta' settur partikolari. Qiegħda hemmhekk biex tara li n-nies ikunu anke jiġu iktar edukati dwar kif għandu jisir ix-xogħol. U din hija ħaġa li ħallet l-effett tagħha. Fl-aħħar mill-aħħar, il-proprjetà kif għedna hija importanti għal kulħadd, deċiżjoni biex wieħed jixtri proprjetà hija unika fis-sens li tiġi darba darbtej f'ħajja bniedem. L-MDA qiegħda hemmhekk biex bħal bodies oħrajn biex jitagħmel. Tagħti s-servizz tagħha proprju. Aħna wasalna fl-eluq ta' dan il-programm, jiena nirringrazzja lin-Notar Sem Abela u l-Perit Chris Mintoff tal-li jogħġobhom jiġu hawnhekk u jtuna il-pariri tagħhom. Aħna niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla kilbambin irid fit 8:30 ta' flaxija dejjem fuq Smash Television u dejjem infakkarkom li jekk ikolkom bżonn tibatulna xi mistoqsijiet tista' tagħmlu dan fuq l-email tagħna info@mda.com.mt. Nsalmilkom. Ja Property Development. L-investimenti jekk għal-ħada. Zur sit il-ġdid karkanja.com. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk m'intix first time buyer, irrestawra l-faċċata ta' darek u tista' tibbenefika sa 10,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Karkanja Property Development. Your investment for tomorrow. Visit our new website, karkanja.com.